Il-klieb u żwiemel huma annimali essenzjali biex il-pulizija iwettqu x-xogħol tagħhom. Fil-fortizza tal-Mosta fejn jinżammu l-klieb tal-pulizija, is-sibt filgħodu kienet organizzat Open Day fl-okkażjoni tal-197 sena mit-twaqqif tal-Korp tal-Pulizija. Din l-attività servi biex nagħtu rikonoxximent lill-annimali li jgħinu lill-Korp tal-Pulizija fix-xogħol tagħna. Fil-korp għandna kemm klieb u kemm żwiemel u daw jgħinu lilna u lill-pubbliku fix-xogħol ta' kuljum. Il-membri tal-korp u l-familji tagħhom iltaqgħu bl-annimali kemm domestiċi kif ukoll dawk li jintużaw mill-pulizija. Matul din l-attività dbirku l-annimali. 35 kelb u 21 żiemel jgħinu lill-pulizija fil-qadi ta' dmirijietom. Għal-wiri wkoll waqt din l-attività kien hemm żewġ hogs. L-attivitajiet fl-okkażjoni tal-197 sena mit-twaqqif tal-korp ikomplu b'qudies għal-ħadd filgħodu fil-kappella taċ-ċimiterju tal-Addolorata fejn wara jsir servizz fuq l-oqbra tal-Pulizija u tqejjed tal-Kuruni. L-attivitajiet jintemmu fl-14 ta' Lulju.